Grazzi poplu Malti u Awċi, grazzi lil dawk li ħadmu viċin tiegħi, grazzi lill-elettorat. Diskors ibbażat fuq ringrazzjamenti, diskors li ġab fit-tmiema karriera politika ta' 25 sena. B'dan id-diskors Lorenz Gonzi irtira mix-xena politika. F'dawn il-25 sena kelli l-onur irrid ngħid u l-privileġġ li nagħti il-kontribut tiegħi sal-massimu possibbli lil din il-Kamra u lill-poplu Malti kif għad diġà f'karigi differenti. Kelli l-onur illi nkun l-Speaker ta' din il-Kamra, Prim Ministru, Viċi Prim Ministru, Kap ta' din il-Kamra, Ministru f'karigi differenti u kont ukoll għal perjodu qasir Kap tal-Oppożizzjoni. Kif wieħed jistenna Lorenz Gonzi ta' ħarsa lejn il-karriera politika tiegħu, b'mod speċjali lejn id-9 snin li fihom serva bħala Prim Ministru, perjodu li fih Lorenz Gonzi iffaċċja diversi sfidi. Tassew u fatt li flimkien gvern wieħed wara l-ieħor biddel wiċċ Malta u fetaħ orizzonti ġodda għal poplu Malti u Awċi, speċjalment għaż-żgħażagħ u l-ħaddiema tagħna. Jiena gburi li għal 23 sena mill-25 sena illi issa qiegħed nagħlaq, 25 sena ta' progress li qed nagħlqu llum, pajjiżna kien immexxi minn gvernijiet iffurmati mill-Partit Nazzjonalista. Lorenz Gonzi kellu wkoll kliem ibes għal dak li għadda minnu pajjiżna fl-aħħar jiem b'rabta mal-immigrazzjoni u r-razziżmu. Huwa proprju għalhekk li l-kidbiet u l-espressjonijiet razzisti ta' grupp żgħir imma li jinstema' li qrajt u smajt f'dawn l-aħħar ġranet mhux biss iġibu swit il-qalb kbir, imma juru li hemm min f'pajjiżna għadu ma huwiex qiegħed jirrealizza it-traġedja umana li qed isseħħ fl-ibħra ta' madwarna. L-eks Prim Ministru qasam ukoll xi ħsibijiet mal-kumplament tad-deputati parlamentari. L-ewwel ħsieb kien dak dwar is-sabiħ tal-politika. Il-politika hi sabiħa. U tikber u tissaħħaħ meta tkun kapaċi iġġib flimkien ħafna vuċijiet li għalkemm differenti fit-ton u fil-volum flimkien jagħmlu xi ħaġa sabiħa. Imbagħad spjega l-fema tiegħu dwar il-poter li ġib miegħu il-politika. Il-poter huwa biss għodda imma. U mhux għan fih innifsu. Propju għalhekk hemm bżonn li nibqgħu nfakru lilna nfusna li s-siġġu tal-Parlament mhux tagħna u m'għandux ikun użat biex navvanzaw l-interessi personali tagħna. Fid-diskors tiegħu Lorenz Gonzi sab ħin biex jawgura lil sħabu d-deputati b'mod speċjali dawk tal-Partit Nazzjonalista. Awgurju mill-qalb lilkom ilkoll lid-deputati kollha ta' din il-Kamra. Awgurju speċjali lil ħabib tiegħi il-Kap tal-Oppożizzjoni Dr. Simon Busuttil li wkoll aċċetta li jerfa' il-peace tal-kariga li tiġi f'mument u li ġiet f'mument ta' sfidi kbar. U dawn kienu l-aħħar kelmiet ta' Lorenz Gonzi fil-Parlament. Dawn il-ħsibijiet jiena Marti Kate li qiegħda hawn nsellmilha u l-qbija tal-familja kollha tiegħi. Nirringrazzjawkom, nawgurawlkom li tkomplu taħdmu għal ġid ta' pajjiżna biex ilkoll kemm aħna nibqgħu kburin li aħna Maltin. Grazzi Mrs. Qabel id-diskors tiegħu Lorenz Gonzi kien milquh minn familtu kif ukoll minn numru ta' persuni barra l-Parlament kollha jirringrazzjaw għall-ħidma tiegħu fl-aħħar snin. U qabel attenda wkoll l-aħħar laqgħa tal-Grupp Parlamentari tal-Partit Nazzjonalista.